Għaddejjin ix-xogħlijiet fuq ċentru ġdid ta' distribuzzjoni tal-elettriku fis-Siġġiewi b'investiment 20 miljun euro parzjalment iffinanzjat mill-fondi Ewropej. Proġett li jimmarka pass importanti fit-tisħiħ tal-infrastruttura tal-elettriku fir-reġuni ċentrali u tan-nofsinhar ta' Malta. Waqt żjara fuq il-post mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzoppardi ingħad li xogħlijiet waslu fi stadju avvanzat bi 18 kilometru ta' cables ġodda ta' 33 kV imqiegħda biex jaqdu ċentru ġdid ma' sistema ta' distribuzzjoni usa tal-Ene Malta. Il-proġett mistennijiet tlesta sa' Ġunju tas-sena d-dieħla. Issa din nifukaw fuq ċentri ta' distribuzzjoni ġodda u għedin insaħħu ċentri ta' distribuzzjoni eżistenti. Hawnhekk fis-Siġġiewi qegħdin nitkellmu dwar investiment ta' 20 miljun euro biex ikollna ċentru ta' distribuzzjoni ġdid li għandu jgħin mhux biss dawn l-inħawi imma għandu jkompli jsaħħaħ is-sistema ta' distribuzzjoni b'mod nazzjonali fil-pajjiż kollu kemm hu. Iċ-ċentru ta' distribuzzjoni l-ġdid se jkun mammar ukoll b'żewġ transformers li jagħtu kapaċità meħtieġa biex jintlaħqu l-ħtiġijiet tal-lum u għada. Ingħad li la darba jibda jitħaddem iċ-ċentru se jtejjeb b'mod sinifikanti l-affidabilità u l-effiċjenza tan-netwerk tal-elettriku lil madwar 12,000 konsumatur f'Ħażebuġ, is-Siġġiewi, Ħalqormi, l-Imqabba u l-Qrendi. Qegħdin ninvestu fondi Ewropej mill-pjan tal-kupru u reżiljenza li permezzjaw insaħħu s-sistema elettrika f'pajjiżna. Dan huwa investiment infrastrutturali importanti ferm kemm biex nassiguraw li jkollna l-provvista adekwata f'pajjiżna b'mod partikolari fin-naħat tal-Qrendi, l-Imqabba, is-Siġġiewi u oħrajn u nassiguraw illi jkun qed jingħata l-aħjar servizz fil-qasam tal-elettriku. Iċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Ene Malta Ryan Fava qal li l-investiment juri l-impenn tal-Ene Malta li tipprovdi lill-klijenti netwerk tal-elettriku aktar reżiljenti u lest tal-futur. Fl-istess ħin qed isiru wkoll ix-xogħlijiet fuq iċ-ċentru tad-distribuzzjoni ġdid fin-Naxxar u fuq iċ-ċentru tad-distribuzzjoni ta' Sant'Andrija li qed javvanzaw b'mod tajjeb. Barra minn hekk permezz tal-aġġornamenti li għaddejjin fiċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-Imsida dalwaqt se tirdoppja l-kapaċità tiegħu biex tissaħħaħ iktar il-provvista f'din iż-żona b'domanda għolja.